kiexi borra. Kellimna ma' Robert Gatt, il-coach tat-tim ta' taħt il-Wetwash insena li wkoll tara l-formazzjoni għall-partita ta' għata wara illum għamlu sessjoni ta' taħriġ fil-Willem Stadium fejn tlaq il-partita. Għad għandu xi dubju dwar il-goalkeepers, il-goalkeeper Berċieqa jonkella Mikallef u anki dwar Carmelo Formosa tal-Furjana jonkella Rodrigo Baldacchino. Dan naturalment jiddependa ħafna jekk jilgħab xi Rüdiger. Tat-tim ta' l-Olanda. Illi wkoll ridu partita fuq l-attakku jridu ħafna gowls. Il-formazzjoni probabbli ta' Robert Gatt hija din. Berċieqa jew Mikallef bħala goalkeeper, mbagħad hemm Gralia, Damien Saint-Fonnier, Darren De Bono, Jeffrey Kekuti, Brian Said, li se jkun il-kapten tat-tim, David Camilleri, Simon Zamitfava, Noel Turner, Darren Attart, Rodrigo Baldacchino, jonkella Carmel Formosa.